Editorjal tal-Gazzetta l-Orizzont faħħar id-deċiżjoni storika li żgħażagħ ta' 16 u 17 sena jistgħu isiru sindki jew viċi sindki. Bit-titlu Gvern li se jkompli jikteb l-istorja, ingħad li Gvern Laburista mill-2013 implementa numru ta' miżuri li taw saħħa liż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u 18 sena. Hawnhekk issemma kif Gvern Laburista implementa vot 16 l-ewwel fl-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali u wara fl-elezzjonijiet ġenerali. Ġie nnutat li kien hemm xettiġiżmu dwar dan, iżda ntqal li din kienet riforma storika. Intqal li l-ewwel darba li ġrat din kienet fl-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali u tal-Parlament Ewropew fl-2019 u kienet suċċess dan hekk kif kienu ġew eletti tliet żgħażagħ taħt 18 sena bit-tnejn minnhom ġabu l-akbar u t-tieni l-akbar ammont ta' voti rispettivament. Intqal ukoll li dak iż-żmien kien hawn sentiment li ma kien sew li dawn iż-żewġ żgħażagħ ma setgħux jieħdu posthom bħala sindku u viċi sindku rispettivament fil-Gargur u f'San Pawl il-Baħar. Ħafna kienu kitbu li din kellha tinbidel u hekk qed isir issa mill-Gvern b'riforma storika li żgħażagħ ta' 16 u 17 sena jistgħu jsiru sindki jew viċi sindki. Malta issa tkun l-ewwel pajjiż fl-Unjoni Ewropea li se tagħmel dan. L-editorjal innota wkoll li l-Prim Ministru Robert Abela għamel aċċenn dwar l-importanza din ir-riforma li turi kemm il-Gvern għandu fiduċja fiż-żgħażagħ. Dan l-editorjal jingħaqad mal-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali u l-Fera Żgħażagħ Laburisti li wkoll faħru din il-miżura.